Niġu issa għal housing u s-suq tal-proprjetà. Matul din l-aħħar sena saru bosta diskorsi u kitbiet dwar ir-rata tal-kera u l-prezzijiet tal-proprjetà u nataw bosta suġġerimenti ta' kif wieħed għandu jindirizza dan is-settur. U żgur li s-suċċess ekonomiku li pajjiżna qed igawdi minnu ġab miegħu dawn l-isfidi ġodda u li jirriżultaw minn domanda għal housing soċjali u għal housing affordabbli. Dan il-Gvern huwa impenjat li jindirizza dil problema u mhux jaħrabha. Dan il-budget sejrin nibdew indaħlu numru ta' miżuri li fil-waqt li ma noħonqux lis-suq ninċentivaw kemm lis-sit kif ukoll l-inkwilin biex il-prezz tal-kirjiet ikunu aktar affordabbli. Sur President, irrid insemmi li Malta hija waħda minn dawk il-ftit pajjiżi fejn il-familji huma fil-maġġoranza tagħhom sidien ta' djarhom. Għalhekk huwa kkalkulat li huwa madwar ftit inqas minn 80, ġifieri 78% tal-familji Maltin qed jaraw dawn l-owners qed jaraw żieda fl-assi tal-familja tagħhom permezz tal-apprezzament tal-proprjetà. Min-naħa l-oħra, il-Gvern se jkompli jipproteġi l-interess ta' nies li qed jikru jew li jeħtieġu akkomodazzjoni soċjali. Il-ġimgħa li għaddiet għadna kif nedejna il-White Paper Renting as a Housing Alternative għal konsultazzjoni. Il-White Paper tipproponi kuntratti fuq perjodu stabbilit, reġistrazzjoni obbligatorja tal-kuntratti tal-kera, tistabbilixxi perjodu minimu ta' avviż kemm għas-sidien u kemm għall-inkwilin, infurzar kontra l-irregolaritajiet u l-abbużi flimkien ma' aktar effiċjenza fis-soluzzjoni tat-tilwim. Dak li qed tipproponi l-White Paper tal-kera jirrifletti l-fatt li s-settur tal-kera privat inbidel minn kif kien fil-passat. Ir-riforma li qed tiġi proposta fil-White Paper hija ntiża biex tiżdied l-istabilità fis-suq biex il-familji fil-kera jgħixu mingħajr inċertezza. Tiżdied it-trasparenza u tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn il-kerrej u s-sit u biex min investa fil-proprjetà jibqa' jagħmel qlih denju u ġust. Mis-sena d-dieħla se jkun hemm bidla radikali ta' kif l-għajnuna tingħata biex il-kera issir aktar affordabbli. Dan ser isir billi l-ewwel nett jitneħħa il-means test fuq kemm l-applikant ikollu assi. Minflok se jkun hemm żewġ kriterji għall eġibilità. L-ewwel wieħed huwa id-dħul gross tal-familja li jinkludi l-pagi u l-maxijiet u li ma jaqbżux il-benchmark stabbilit. It-tieni kriterju hu li l-kirja eżistenti teċċedi benchmark għal dik il-familja. L-applikant irid ikun eliġibbli jew jikkwalifika miż-żewġ kriterji. L-għajnuna tvarja minn massimu ta' 3,000 euro għal 5,000 euro fis-sena. Sintendi skont iċ-ċirkostanzi tal-familja, id-daqs u dħul tagħha ġifieri. Aktar dettalji li jingħataw meta tiġi introdotta l-iskema. Qed nismgħu li għas-sena d-dieħla mitluba tistenna tlaħħaq għal 5 miljun euro. Qed nirreferi għall-għajnuna. Konxi tar-rwol importanti li s-sidien għandhom fil-qasam tas-suq tal-kera fejn jidħlu djar affordabbli, il-Gvern qiegħed f'diskussjonijiet biex iniedi skema li se tkun qed tagħti inċentiv fiskali lis-sit permezz ta' tnaqqis ta' taxxa fuq il-bejħ tagħha f'każ ta' kirja affordabbli għal perjodu ta' 7 snin. Persuni li jkunu għalqu l-40 sena qed isibuha ferm diffiċli li jixtru dar minħabba diffikultà li jieħdu self mill-banek. Matul din is-sena inbdew taħdidiet mal-banek biex tinsab soluzzjoni għal din il-problema. Għalhekk, għas-sena d-dieħla sejrin inniedu skema fejn persuni li jkunu għalqu 40 sena u jitħajru jixtru dar, fil-waqt li l-persuna tkun tista' tħallas mhux inqas minn nofs il-prezz tal-proprjetà, ser ikun possibbli li l-bank
isellef il-kumplament tan-nefqa u l-persuna tħallas is-self fuq numru ta' snin. Però il-Gvern se jkun qiegħed iħallas l-imax għal tul is-snin li l-persuna tkun intrabtet li tħallas is-self. Housing soċjali. Dan il-Gvern jemmen il-responsabilità tal-funzjoni tal-housing soċjali hi tal-Istat. Dan rigward, fil-waqt li għaddej ix-xogħol fuq proġett ta' mhux inqas minn 500 appartament f'għajnuna ta' Bank tal-Investiment Ewropew u l-Bank tal-Iżvilupp tal-Kunsill Ewropew, ser jisir xogħol fuq bini ta' kważi 700 unit għal housing soċjali ieħor b'investiment ta' 50 miljun euro fej parti mill-investiment ġej mill-Fond Soċjali ta' Żvilupp Nazzjonali. Barra minn hekk, il-Gvern se jkompli joħloq inizjattivi biex jkomplu jiżdiedu l-istokk ta' djar tal-Gvern. Ġew identifikati numru ta' proprjetajiet tal-Gvern li huma fi stat dilapidat li ma' proprjetajiet jistgħu jiġu rranġati biex jintużaw bħala djar soċjali. Għas-sena d-dieħla, l-Awtorità ta' Djar se tkun qed tevalwa żewġ proġetti pilota li ser tkun qed tagħmel ma' entitajiet mhux governattivi. Fil-waqt li l-Awtorità ta' Djar se tkun qed toħroġ parti mill-ispiża biex din il-proprjetà tiġi rranġata, se tkun qed tidħol f'arranġament mal-entità mhux governattiva sabiex id-djar jiġu użati għal skop ta' djar soċjali brati ta' kirjiet orħos minn dak li qed joffri s-suq. L-Awtorità ta' Djar fix-xhur li ġejjin se tkompli l-ħidma tagħha fuq programm ta' manutenzjoni jew tisbieħ skont il-bżonnijiet ta' kull blokka partikolari. Se jkoll ikompli l-programm ta' tisbieħ fl-oqsma tal-bini tal-Gvern. L-Awtorità wkoll se tagħmel riorganizzazzjoni interna sabiex tkun qed tkopri l-isfidi kollha fis-settur ta' djar fejn jidħlu djar soċjali u djar affordabbli. U għalhekk li l-Awtorità se twaqqaf fi ħdana unit li jkun qed jiffoka fuq reġistrazzjoni ta' proprjetà, protezzjoni tas-sidien u infurzar tar-regolamenti. Sur President, bi pjaċir inħabbar li l-iskemi kollha eżistenti li daħħalna tul dawn l-aħħar snin ser jerġgħu jiġu estiżi għal sena oħra. Dawn huma l-iskema fit-tnaqqis tat-taxxa tal-boll għal first time buyer, second time buyer, proprjetà vakanti fl-Urban Conservation Area, xiri ta' proprjetà f'Għawdex kif ukoll l-iskema ta' rifużjoni ta' spejjeż fuq xogħol ta' restawr. Għandi pjaċir ukoll inħabbar ukoll li x-xogħol tal-working group fi ħadem fuq il-Home Equity Release tlesta. Dan se jippermetti biex pensjonanti itejbu id-dħul annwali finanzjarju tagħhom u bekk ikunu jistgħu jollu il-livell tal-għajxin tagħhom. Aktar dettalji se jitħabbru fil-ġimgħat li ġejjin.